Fl-aħħar sentejn, jiġifieri bejn Awwissu tal-2016 u Awwissu ta' din is-sena, il-Pulizija ntalbet tinvestiga 130 każ ta' karozzi illi tqabdu apposta li fihom kien hemm 219 il-vettura illi ġarbu ħsarat. Matul din is-sena l-aħħar xahar kien ix-xahar li għadda Awwissu, meta f'xahar wieħed kien hemm xejn inqas minn 8 rapporti fejn inqerdu 17 il-karozza, jiġifieri każ iktar minn April tas-sena li għaddiet illi jsegwi f'din l-istatistika negattiva. Fost ir-rapporti l-aktar partikolari kien hemm każ li seħħ f'Awwissu li għadda fit-triq Santu Wistin il-Ħamrun meta nqerdu żewġ vetturi u saret ħsara f'faċċata ta' residenza. Dan kien każ partikolari għaliex fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet fl-istess triq seħħ każ ieħor li wkoll qed jitqies bħala mhux aċċidentali fejn saret ħsara f'żewġ vetturi u żewġ residenzi oħra waqt li wassal biex xi anzjani kellhom jiġu evakwati f'nofs ta' lejl. Dan joħroġ minn informazzjoni li Net News talab lil korp tal-Pulizija bl-istatistika turi li fit-12 xahar ta' bejn Settembru 2016 u Lulju 2017 kien hemm 62 każ li fihom inħarqu 107 vetturi. Fit-12 xahar li segwew, jiġifieri sax-xahar li għadda, l-ammont ta' rapporti żdied għal 67 biex inqerdu 111 il-vettura. Kien hemm biss xahar wieħed Ġunju tas-sena li għaddiet fejn ma kien hemm l-ebda rapport ta' karozzi illi tqabdu apposta. L-istatistika turi wkoll li l-akbar ammont ta' każi ta' vetturi illi tqabdu apposta fl-aħħar sentejn kien f'Ħal Qormi bi 17 il-każ, segwit minn Bormla bi 13 il-każ u 10 każi fil-Ħamrun. Dan ifisser qabża kbira mill-lokalitajiet oħra li jsegwu, tant li fir-raba' post wieħed isib lil Marsa b'7 każi u Birkirkara fil-5 post b'6 każi. L-aktar lokalitajiet meqjusa bħala siguri minn dan il-lat huma Ħalaxa, Ħalkirkop, Liklin, Ħalluqa, Marsa Xlok, Santa Luċija u s-Swieq f'Malta, kif ukoll ir-Rabat u s-Sannat f'Għawdex fejn f'sentejn ma kienx hemm każi ta' ħruq intenzjonati ta' karozzi. Minn barra dawn il-każi kien hemm 177 każ ieħor b'244 vettura illi ħadu n-nar iżda li kienu klassifikati bħala każi aċċidentali jew li l-każ seħħ minħabba problemi fil-vettura stess u allura mingħajr intervent kriminali ta' terzi.